L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa sostna li jusib qajed kontra Malta fil-Parlament Ewropew. Casa għal dan f'dibattitu imtella mill-awta tax-xandir fuq l-Istazzjon Nazzjonali brabta ma' elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fost l-ajjat u l-isterizmu li ta' kull darba jiddominaw id-diskors tiegħu, l-Europarlamentari Nazzjonalista qal li jekk ma jsirx kif iridu hu se jibqa' jaħdem kontra Malta. Ħankun fil-Parlament Ewropew ngħid kontrikom, bil-fors. Dan id-diskors ta' Casa jingħaqad ma' interventi oħra tiegħu li jagħmel tul din il-kampanja għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fejn kemm il-darba ħareġ għat-tabla ħabel kontra pajjiżna. Fil-fatt, fl-aħħar jiem, fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista stess, Casa ddandan kif hu juża diversi istituzzjonijiet Ewropej u internazzjonali biex jaħdem kontra pajjiżna. Mill-istituzzjonijiet Ewropej, għaliex jiena id-dover tiegħi huwa li nuża l-istituzzjonijiet Ewropej, u mużajx biss il-Parlament Ewropew, użajt il-Kummissjoni, użajt il-Kunsill, użajt il-Manival, użajt il-Venice Commission, użajt l-istituzzjonijiet internazzjonali. Fl-aħħar 5 snin fil-Parlament Ewropew, David Casa u Roberta Metsola ħarġu barra minn triqthom biex attakkaw lil Malta fejn restqu 14 riżoluzzjoni kontra pajjiżna. Quddiem dan kollu, fejn anke matul id-dibattitu spiċċa majjar mill-istess Casa, il-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew u membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Laburista, Elix Aġus Saliba, tenna li l-Partit Laburista dejjem ħadem favur Malta. Però l-ikbar weġġa tiegħi kienet dik meta nara Maltin bħali sfortunatament. Membri bħal David Casa jisom labbatini jiġru fil-plenarja tal-Parlament Ewropew, iqasmu l-karti, ixewxu kontra pajjiżna. U qed jgħidilkom minn issa hawnhekk qudiemkom smajtuh kellu 3 opportunitajiet, kwarta sħiħa jitkellem u jgħidilkom x'ħu u min ħajkun qed jiġi elett fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew x'ħajkunu qegħdin jagħmlu għalikom. Uħlif attakki, uħlif frodi, uħlif sptarijiet, uħlif inkjesti pubbliċi. Wara 8 ta' Ġunju, David, ħankunu qegħdin impoġġu fil-plenarja tal-Parlament Ewropew b'deċiżjonijiet importanti.